Transport Malta għandha 263 ajruplan reġistrat magħha. Dan juri kif dawn l-aħħar 5 snin irdoppjaw l-ajruplani reġistrati mal-awtorità regolatorja f'pajjiżna. Figuri li kisbet il-Gazzetta kulħadd minn Transport Malta juri kif fl-2012 din l-entità kellha reġistrati magħha 128 ajruplan u din is-sena għandha 263 ajruplan. Is-sena 2015 kienet l-aktar sena li matula rreġistraw ajruplani ġodda. Fil-fatt kienu 61 l-ajruplani ġodda li ġew irreġistrati f'pajjiżna. Dawn l-ajruplani jvarjaw minn dawk magna waħda għal 4 C340. Saħansitra Transport Malta għandha reġistrat magħha Sukhoi Superjet 100. B'din l-entità tkun l-ewwel waħda fl-Unjoni Ewropea li rreġistrat ajruplan ta' dan it-tip. Is-sidin tal-ajruplani jażlu lil Malta minħabba l-istil dinamiku ta' regolatur li joffri stil differenti minn dak ta' ġurisdizzjonijiet oħra. Biex pajjiżna jkompli jgawdi minn dan is-settur li dejjem qed jikber, ġew introdotti numru ta' inizjattivi bilan li d-Direttorat tal-Avjazzjoni Ċivili fi ħdan Transport Malta jiġi ristrutturat. L-inizjattivi inkludu taħriġ estensiv lil numru ta' impjegati kif ukoll reklutaġġ estensiv li wassal biex numru ta' spetturi speċjalizzati fil-qasam tal-avjazzjoni kienu konsolidat. Inizjattivi li ħallew il-frott mixtieq dan hekk kif illum id-Direttorat tal-Avjazzjoni Ċivili għandu l-kompetenza neċessarja sabiex jiżgura l-ogħla livell ta' standards fil-qasam tas-sigurtà u s-servizzi mitlub f'din l-industrija, filwaqt li pajjiżna joffri wkoll inċentiv fiskali li jinkludi rati ta' taxxi vantaġġjużi u għotijiet lura fuq il-profitt. Dawn l-isforzi ġew rikonoxxuti minn operaturi internazzjonali ewlenin li qegħdin jikkonsidraw lil Malta bħala bażi għall-investiment tagħhom. Intant il-Ministru għat-Trasporti jinborġ qal li jemmel li pajjiżna għandu jkompli inċentiva dawn it-tip ta' reġistrazzjonijiet u sostna li huwa ottimist li dawn in-numri ser ikomplu jiżdiedu matul is-snin li ġejjin.